ċeħatna fuq. Naraw xi xogħol jittalija. Xogħol? Xogħol forsi nkunu naħdem, mhu? Mhux taħdem, ejt żos. Qed nitmek sewi. Neħħejt il-ħanut ta' żewġek għax ma rridx il-bejt, issa fit mur taħdem biex ikollok l-irbit tax-xogħol. Imma hi stil, ma nistax naħdi bil-pensjoni ta' rumor biss. Għandi żewġ titfal bħalma ta' fint ieħin kollu jridu. U ma mixi li jekk, u ma mixi li jekk, ieħin kollu jiflexxjaw l-iktarib ta' xejn ngħidru jiflexxjaw darba filgħaxija, kont jiġġejjin, flus m'għandix, irid iżib ix-xogħol kif ukoll b'ħaddi. Kieku kien ikun mod ieħor na. Allura la taf stel ja ħasra, għandek ta' minnek. Tinsiex, illi jintik ma deb żgħira żgħira. Kif għattint, għat għandek żewġ titfal tieħu ħsieb, u meta da pitata lkollok ir-raġel ukoll. Ir-raġel x'raġel? Intejtu l-talbu fuq. Tasbu r-raġel. Imma, sos jafatna. Meta da pitata inti tiżewġ lill-talbu, ikollok lilu jieħu ħsiebkom u mela titmur taħdem. U meta da pitata naraw jien fuq illum qed ninkwieta u illum għandi bżonn il-flus f'idejja. Għalhekk għandi bżonn ix-xogħol. Żammejt il-ħanut ta' żewġek. Kont sew tant, sitti jak innifsek. Biex issa titmur taħdem man-nies. Issa ħanajlek, ma nafx kemm se toqgħod inta. Mhux nippruvaw irridu, nippruvaw naraw kif immorru. Veru minn daqshekk ara. Ġib, ġib ħa naralek hemm xi ħaġa jien, ġib. Isma' ssib li xi xogħol ilbes ta' marġi mur qatta blat, nieħu l-paga u xi naqra tat-tip, sew biżejjed. Le, forsi nsibu l xi ħadd jibgħatlek il-pagandar tajjeb sos. Suppost ħadd? Isma' nisos jaħasra. Jekk inti daqsibek toħroġ taħdem, tittoqgħod għal dak kollu li jqabduk. Tinsiex li għal kull għadba hawnhekk kelb. U appuntu stel, jien m'iniex kelb, jien naqla' xi ħaġa tal-flus kull marrejt, fitte xi ħroġ issib għal għamilek naqgħa kafera. Mort nara daqxie bieċa drab, mull biex nishtrija ta' biex nara biesa, dini. Ara, wasal t-nen. Eċin ta' mela, ma? Ej, sejri. Semmurru sal-belt, teres. Eh. Nikon, nakon nġie ma, kom għandi bżon imurta fuq il-monti. Idvin għallek li għana sejrin fuq il-monti, ma? Eh, mela f-sejra ta' mel il-belt. Sejrin nara wil-sos, ifisċu l-ġdijt taħħa. Fusa nihdu kafe, ma, min għanda. Xej, xej, nikon na sotisfazzjon naldu li servit na jux. Tajjeb, mela jiena għal maqom, nġi maqom, imxie ħan il-futa l-linja. Le, ma, hi, tiġi xejn il-lum, għax il-lum sar il-ħin, is-sambat, eja darbu. Iva, aħraċ il-flusa tal-linja, eja ħan ħalas, eja. Illum bi dispeċini ma mestax naqdi. Salf, ma nistax nibqa bis-sakristija fid-dlam jien. Il-ġnien, il-ġnien ukoll bla dawl. Mela bil-forz li hemm xi ħaġa ħażina ta'. Salf arru ħommok u missierek ja ħasra. Ara tmur li x'daqxej sas-sakristija. Ma jistax ikun ma għandix bozza waħda tixan. Fint. Għada, immurlek sur kappillan. Le, Salf, illum. Indum, kemm ikun hemm bżonn sur kappillan. Għatlek illum. Issa stess jekk jista' jkun. Għax issa konsern il-ħaq tal-linja. U tal-linja għalfej sejr tilħaq. Għax ċemplit li sossi biex immur neħdi la żarbunċat. Għax li għandha f'saqajja għala ħomla, għajjiet bih, u ma jistax ikun tagħmel sa ħamsa tal-lejla? Allura din sossi għaliex ċemplet lilek? Ma nafx. Imma wara kollox, sew għamlet ċemplet lili, mhux jien l-arus tagħha. Heh, veru minn daqshekk. Ara, ħammurlek bih jien iż-żarbun. Intur kappillan, ix-xogħol mhux imma da. U inti mur lis-sakristija. Mistrija, mistrija b'daqshekk. Min ħajkun jaf li għandek żarbun hemm. Salf, għatlek mur fis-sakristija u r-raġali dak id-dawl, fint? Ara li sejjer issa sur kappillan, issa stess sejjer, stelli li għalija. Stella, stella, naqra, Salf. Trix tfhem li naqra fejn taħdem, għax jiena ma nafx. Thank you.
Emmi? Emmi? Haram. X'tajjaġ maġi taħarsu lejk in-nies. Madre, issa titkamel ta' bellura, illi l-insosti ma taħsir. Mala biex kif, dik mhux binti. Ma nafu li bintek ta' pars qiegħda tgħidlek Stella. U dan għalfejja. Għax inkella naqalgħu la trabel. Mhux it-trabel, trabel, ara nisejra nuqtemu tagħha. Tajd li qalbi għajeridni li konna sejrin ximkini juħarax ġeja xe wahda. Għarax tamlilna sosi jek ikerċu għamin ħabba fejna. Ejwa, di mejda tajba. Ux, tajba, tajba. Emmek emmu ħda ħjar, dik mux ħja mux tajba ta. Imzegilga, sinjura, imzegilga. Tajba, tajba di. Bħadġi bil-edha, ma u teċ kelmu ħra. Bari edha. Set jihdu? Jena, teja u kafe xorta wahda. Illa għaldak tal-mustaċi, sinjur. Ivu, kollu kemmu. Moħu fik, ta' sos. Xed jihdu għallura? Jina kapuċċino għak joġbu. Jill l-istess, mela sos. Mela li li ġibli bħalom. Mela kli ta' kapuċċino. Għak joġbu. Kollu sew. Seta tkellmitna naqrata, mux issa ġi barranija. Minti minti x'tismana najdu li jem li mallem moħu fija. Issa tridu jkerċija wara li saber ċollu għattalija. Jkerċija x'kellmitlom, ma x'affarijiet daw. Ma, iskot. Tieda cappuccino? Jien mordnajx pastizzi. Welba pastizzi, xo kwieta. Saħna mordnajx mhux pastizzi. Tawa, kulluha missola ġiġ tajja, tmajja misra. Ma, ma, kull, ħad kull lesta nnaqsinar. Ejva. Ara minn sar ħalla sta, għax jiena m'aġix flus miegħija. Se tagħmel xi waħda żgur. Ejja fiċċu kulluhom ħani fiqu l-barra. Ih, ara dak mhux il-kappillan li qed ħares l ġew. Amma raħ fejnu. Ija. X'il-kappillan? Bonġur, ġejt ikun naqra kafe? Ma stajx tażel fost aħjar għal naqra kafe tajba li hawn il-belt hawnhekk l-aqwa kafe. Ovvjament, so ġej tinġib les dak. Dak x'ta? U issa jien naf minn hawn x'ta. Ta' kif ġejt ieħed? Fatulek salti, għax kellu kiċċol, tista' Kristija. U ma rridx ikolli kitba tisallilna. Qed tara miskin, grazzi sur kappillan. Kif inti sejra fixxu? Ma ngorx, ma ngorx sur kappillan, għall-qalba ma ngorx. Ara ma jfittilekx tara. Sur kappillan, sur kappillan. Ikomor. Bindu najna. Bħadġi bil-qeda sur kappillan hu kafeja. Sosi, ġiġu kafe l-kappillan. Taffotta ta' me l-peress. Xaħbilt, xaħbarijiet daw, s-skellem ma nista. Jimin imi tħala uwek inda għallek naftek ġur kafe ma. Imma nda raġu ġur kappillan ta' xaxer il-kafe salija. Sittu kappillan ta' kappillan. Li mallem moħu fija. Iġġibti la l-insosi, sur kappillan. Skużi. Rajni kittija xaħġa mgezra. He, zdar bonċa. Propjament, kien ġej bersalva. E, għawni l-kapuċino sur kappillan. Ejja, ma jxorbu l-kafe, għadek sejra bieħ. Kullu għom dawk il-pastizzi u fitxu morru l-barra et t-okkupaw li mejda l-xejja ħasra. Ma morru l-barra la nkunu l-esti sos, mux meta tritin. Dal-bukra ma meta kun qed naħdem ximkien, ma najdilkom fejn kun qed naħdem ħalli ma tirisqu li xlaw. U vej, vaġibilna l-konta minn x-trabel ħalli nħasu nitilqu l-barra, ħatħalla snina. Jien, għax jien. Tikkonfundu xej, issa nħallas kollox jien. Ġibilna l-kont, sos ħallikum bil-lest. Issi xorbu l-kafe, u morru l-barra bil-mot, u mbagħad ħallu f'idejja. Sos, titħuġ fi trabil? Trabil daqshekk, ħallu f'idejja, llum on the mouse. Ara, sos, ara x'għad intik ta' kapuċċino. Kapuċċino biss ħadd inti u sur kappillan 35 cents. Sos, xaru każa ma tistħejx. Xi tidni nisti mhux kellhom kien 35 cents il-kapuċċino. Ma sewwa qed tgħidlek sos, mela tagħna on the house. U l-kappillan le allura? Erba? Mela tal-kappillan inħallsu aħna. Ħalla su Stella. Lili, ħallu, ħallu, s-sanru ġejjien. Murru li l-barra, murru li l-barra, s-sanru ġejjien. Xieġi fjeri, xieġi fjeri, ma tarax. U inti ħalli fideja sur kappillan, mux jitaf. Ara, tajd qalbina sejra l-barra, issa xġeja xi waħda. Ara, aħjar imorru, imxi l-barra, Teres. Imxi issa, ħaffef u dumx, imxi. Ej, sur kappillan xrob, toħni s-barra tal-mejda. Ja, għalli, sos, kif tridni nixorbu? Nistenna. Issa ma tlirsieni. Unfuħlu naqra sur kappillan, ħaj jibrid lek. Nistenna sur kappillan. Stenna nilqra dal-waqt ġej, stenna. Ma jibrid qatt, żomm li naqra dak, ma. Mhux hekk sur kappillan tidu jibrid, hi, tidu jibrid ta' millu hekk. Ixrob, ha? Ixrob dak dan iktar kiesa, ħajja sur kappillan nixorbu jew ħassa x'qed taħarsu lejna. Jaħraq sos ma doffi.
tista' tibqa' sejra magħhom ta'? Skużi. Tista' tibqa' sejra magħhom. Magħhom fejn, mami? X'iħsib la dan sal ix-xa jew eh? Isibu l-lih miegħek? Orajt, orajt, tajjax, ħammu, però l-mejta sa komplijent. Tħabbix rasek. Fik il-ħobs, eh? Użt ma minni sos tħallek mill-avvizi? Ġifir qaset ta' t-kasi? Jekk ma l-dana qarrawx l-avvizi kif se nsib xogħol ieħor jien jottalija? Sib xejn? U l-flus minn fejn jiġu mbagħad? Iż-żewweġ lil Salvu. Ma magħhok biex iżewweġni lil Salvu. Mhux diġà kont inti miż-żewġa madana kollu. Appuntu, għalhekk m'għandix għażla biex nerġa' niżewweġ għax diġà kont ma jien nitlef xejn. Imma tkun iktar komda jekk inti tkun id-dar u jkollok ir-raġel u jġiblek il-paga u mhux trid toħroġ taħdem biex iġib il-paga int. Isma ma toqgħodx timlajnek bil-paga ta' Salvu ta'. Mhur ara Salvu x'paga jista' jkollu. Ara naqtawa hi. Naqtawa għal ġi kull darbek tagħmel li toqgħod iġib skuża wara l-oħra biex lil Salvu ma tiżewġux. Stejn jien m'iniex qed ngħidlek li lil Salvu ma ridx niżewġu, qed ngħidlek li m'għandix għaġla biex niżewġu. Għamel int għaffeġ int fidejk. Alla fideja. Ħallina ħankompli naqra din għax kull darba tistellifni. Ah, ma stejn. Qed jgħidu jridu l-applikanti biex iżommu l-istudenti d-dar. Tajt, nipprova? Int? Iġġib l-istudenti? U ma tarax. Isma jħallsuk daw tal-iżommhom id-dar ta'. L-iktar jibadulek xi skamplu waqta kemm tkampaw. Imur rara kemm jista' joqgħodaw mhux l-iskola jmur jiġi jgħu biex jiekol biss. Forsi jibadulek studenta sos eh? Mhux bil-fors student. Mhux xorta studenta jew student, anzi jiena tant għaw dar kbira hawnhekk li għandi fejn żomm tnej. Ukoll! Inti taf fiq qed tgħidli hekk, għax inti m'għandekx post fejn iżomm xi student id-dar tiegħek ara kieku titħajjar anki int basta jkun student. Huwa nisimgħu b'xi traġedja. Grazzi, grazzi sir avukat, grazzi. Għamilt li u xogħli, biss tinsewx li qegħdin fuq bleċ, issa
Jekk tridu li nimpressjonaw meta niġu għall-ġuri tagħkom, nissuġġerilkom li f'dan il-perjodu ta' Jiġifieri, kelli f'moħħi li nsibu familja tajba li lesta żomkom magħha u intkom tagħmlu żmien ma' din il-familja taħdmu biex terġgħu tintegraw ruħkom. Ma toġobniex l-idea, ma toġobniex. Jekk iġġibu ruħkom tajjeb, nistgħu nitolbu lil xi ħadd minn din il-familja titla' tixhed għalikom u taf tkun xhieda li tgħin fil-ġuri tagħkom. Kompli, kompli sur avukat, kompli. Jekk tagħmlu kif qed ngħidilkom jien u jekk insibu familja li lesta niżżomkom, jien inkun nista' nuri lill-membri tal-ġurija li intkom rabbejtu l-aqal u ma tkomx dawk iż-żewġ irġiel żina li kontu qabel ma ġejtu arrestati. Imma imma taħseb li ssib sur avukat. Lesti li tħallsu. Ej, ħalli f'idejja dort. Nsibrek xi ħadd żgur. Okej, ħalli f'idi. Mhux dejjem dejtek? Okej. Ċa. Skużani, ta' ma qalu li lilek irid inkellem. X'għandek bżonn? Rajt l-avviż fil-gazzetta fejn kontu qed titolbu li dawk li huma interessati biex iżommu l-istudenti biex japplikaw. U jien interessata li nżommhom ġej biex napplika. Id-dispeċini imma l-ħaq tard. Il-ħaq tard? Kif jista' jkun jien l-avviż il-bieraħ rajtu? Imma dak ilu jidher għal dawn l-aħħar ġimgħatejn u dar anke fil-gazzetta tal-gvern. U tant applikaw nies li nutli ngħidlek biex tapplika żgur li m'għandekx ċans. U santa kemm jinbeżżul! Skużi, Sinjora. U jħassra kienet opportunità tajba li jgħadi li nżomm żewġ studenti d-daru tal-inżommhom id-dar iħallsuni. Jiena mara b'żewġ titfal, ma naħdimx. Bil-pensjoni biss mhux biżejjed, ja ħassra, irranġali. Isma jien inkun nafulek kif tirranġali ta'. Sinjora, dawn mhux affarijiet li tarranġhom. Dawn l-affarijiet jimxu bir-regola. U d-data tal-għeluq tal-applikazzjoni kienet il-bieraħ u żgur mhux se nazzar dan iksir regolamenti. Mbagħad għalija, insomma għandek raġun u inti tafhom l-affarijiet tiegħek. Grazzi xorta daqs li kieku qdejtni. Skużani, Sinjora. X'inhu jaqgħu? Reġa' bdilek tirranġali? Lele, Sinjora, ja ħasra, ma stax nirranġa għalek. Però jekk inti forsi interessata li żomm xi tnejn min-nies id-dar li qegħdin jerġgħu jippruvaw jintegraw ruħhom fis-soċjetà. Stenna jiena da kollu li qed tgħidli ma nafx jiġifieri, ma dawn lesti li ħalsuni. Das go. U forsi jtuk aħjar milli kieku kont se żomm xi żewġ studenti d-dar għax hemm ċertu element ta' sogru. Sogru, jiġifieri hemm ċans li ma jħalsunix? U le ma tarax, Sinjora. Isma kemm flus, għax għandna ma tkellimna xejn fuq il-flus. Inti xi kemm kellek f'moħħok? Jien imqar 200 lira fix-xahar. F'tiemna. F'tiemna? Sar. Sar, mistan kelme. Lili? U mela li tawarajk? Saqajk. X'għandhom saqajk, ġralek xi ħaġa? Ara se nafżak, Salf, dak li se ngħidlek isni mattulek xi qed tifhem tgħidu lil ħadd. X'ngħid? Lil min? Lil ħadd dam bejni u bejnek qed tifhem. Fejnek? Fejnek fejn? Mhux hawn qiegħda. Trid immorru x'imkien? U wara hemm li ma ngħidlekx fejn trid nammorru. Isma, int ma tismax kelma waħda mqara. Issa nipprova. Inti għajat naqra forsi nifhem. Nixtieq naf sos ixratlek u nġfettilek qed tinnamra magħha. Iva, jien l-arus tagħha. Din ħaġa serja jew le? Oh, żgur li serja. Mela li kieku mhix serja, jien ħanet qanna biha. U tgħidla qalbi jaqta' kemm saddumu flimkien, sakemm li sos ittella' lan-nervi sew u tgarak il-barra, mela dik sa tiflaħ lilek. Isma, jien mhux se noqgħod ngħidla terfaneta. Le, ma kienitx idea tajba li niġi nkellem lilek. Mela sejra. Ma kellek tiġi tgħidli xi ħaġa. Imment m'aħniex sos. M'aħniex għaliex stel. Flok se nżomm żewġ studenti ġodari, se nżomm tnejn minn nies oħra, mhux xorta. Li ma tafhomx, le mhux xorta. Anzi qed jiddispjaċini li ma tlabtomx iktar minn 200 lira x tgħidli qalbi kieku tlabtom iktar flus kienu jtuhomli. Ara vera, sos trid tkun ma kontx inkonjentafx. Tiġġildux, Brenda! Ma jagħmlu xejn. Isma' ħanajdlek, ara ma nkunx naf illi inti għadtil xi ħadd. Inti ħabiba tiegħi u għalhekk għadtlek se nagħmel ġodari. Mill-bija la ommi, la oħti u laqgħas ir-raħal ma jinteressuhx xi nagħmel u ma nagħmilx. Imma sos jasra, li nsalvu dak l-arus tiegħek lanqas lil dak li se tgħidu f'xejn. Salvu issa meta nkun ċerta li mhux qed jismani, forsi ngħidlu, skużani naqra. Hello? Jini? Eħe? Issa? Lili jibsa xibatu, mu? Minnu taqbel taqta, għalli jista jkun sen saqsik inti memx ċans iżidni xi ħaġa ma dawk il-flus li ftehmna? Memx tagħmel la jissali.
Ivi, vatom, se nistennijom. Ġejjin issa. Issa. U għand il-kamera tagħhom kollha imbarazz, imxi jgħinha nisbarazzaw. Is-soltu tiegħek, sos. Brenda, xi tajjeb li kienu għadejnuni. Kiko, ma tam zammewna flus biex noqodu maħħom? Mela, metelira mux flus. Iva, maftakar li dawn jridu jtuna xniklu barra li ħan noqodu maħħom taħt li s-saqaf. Nispera li mux jitnejn xuħ dawn li batna għandhom? Dan l-indiriet don ninaf xek. Xisi matrin? Ħara, ħazzebuċ. Ħazzebuċ. Ħazzebuċ mux fejn toġ. Senna, taġġilx, taġġilx. Tinsiex li ħazzebuċ mux persona wahda toqqas min jaffem juqodu nis ħazzebuċ. Imminti, mandekx isem ta' minn sejl għana fuq li tar l-avokat? Na, maw, xej, xej. Inti morru naraw? Inti aħna morru, fil kassi tu jibix bunix. Għalso minnom. Konzunajt, jek snemna, għara ma' nkunx naf li titkellimek u dimin nis. Ftakar li aħna edin barra fuq pleċ u nistaw neħluwa, ejja, soħan morru. Iwa, jistel se toħħares li jgħajni naqra. Ma jiex għandix naqsam sos. Uwaj, ma s-sala edaw, għasirdom jiġu jasbuni xi mara traskurata u. Missom ikunu xi tnejn imdelkin u maħmuġin sos. Uwaj, ma stella taħħa trid. Brenda! Brenda! Aw, mami, xi trid? Isma' sabiħa għajni nisbarazza naqra ġejn il-mistednin. Min, mama ġej? Ġej jitnejn min-nies ma tafuhomx sabiħa. Uwaj maqtaħħa stel, qed tismaħħa toqgħod tistaqsik min, ħa toqgħod biżaħħa naqra ta' tifla. Mhux il-verità qed ngħidilha. Isma'ni sabiħa ġejjin tnejn min-nies u rid nurjhom li aħna jkollna kullu mkien żbarazzat. Mur poġġi l-ħwejjeġ x'imkien, hi mur. Fejn immur nagħmilhom, mami? X'imkien fejn ma jarawhomx in-nies, mur hi. Okej, mami! U erġejja ta'! Stellejni naqra kemm intkattiva! Jini naqra t-tifel, jissu mejjet li uħur il-missiru jiex waħdak t-tifel li għandi. Ejja, hi Brendan, jini naqra l-loħtok. Ha, Brenda, uriħ fej poġġi l-affarijiet, ta' hi. Ha, huda u koll, ejja. Ejja, Brendan, ħallin uriħ fej tamilu, fej ma jidrux. Fej ma jidrux, morru, morru. Ejja, stil. Ġi, pejja, ejja, ġi, pejja ħanejnek. Malek, għamil xaħġa. Bonġu, Teres. Ħara l-kappellan, dolodu maqadis ċint. Min għalik, dolodu maqadis tal-ewel. Għadni ġem il-knisja. Truħazet, sewa, sewa. Kif spiċċat il-qoddisa, morti il-sagristija, nkellem il-salvu, imma għal-xejn, nitkellem u għal-xejn. Għalix, ma kellu ċansi sew. U ċans kellu, imma kifat li kien nitkellem u ma jismanix. Imma salvu ma tafx kif inu. Nixtieq naf, sos ixratlu. Isma' minni Teres titħoġ bejn il-basla u qoxreta. Kieku sosi ma ntrabtitx miegħu forsi kienu kien hemm raġel ieħor tal-garbi u li kien lest jiżżewwiġha. Imma dement li kulħadd jara ma' salvu, jiena naħseb li tilfeċċor tiegħek. U mela taħseb li biex issib raġel ieħor hekk. Et Teres hi. Bonġu Lukarda. Kollox sew sul-kappillan. Qed ninkwita fuq binti jien errejt il-bira. Ma tantx kolli d-nobbiet jien. Tinkwita fuq sosix kull waħda? Sosi tiegħi m'għandix xi tridu li salvu tiegħek. Isma, da mhux diskors ta' barra ta' fux. Stenna ftit hija sul-kappillan. Sewwa, sosi m'għandi bżonn il-ħija. Aħseb wara hija kemm għandu bżonn il-sosi. Sartu jien għax ġej. Din id-dar tagħha. Imma bil-fos li hawn xi żbalta. Żgur minnu dan l-interess. U ta' żgur min naf x'in nagħmel hawn, ħara fuq il-karta, ara b'għajnek. Għare, meja, jgħah morru l-em. Morru, morru fejn? Morru għant l-avukat, unna għawdini xieċajta. Stenna, stenna, x-naħseb. Naħseb dan huwa pjan tal-avukat. Pjan? Iva. Jien naħseb illi l-avukat qed jibatna nsu. Biex aħna nuru l-sul, jgħahna qegħdin nimbidlu sirna nissew fis-soċjetà.
biex sud kont tista' tixed, favur tagħna u min aħjar minn su jista' jixed favur tagħna fil-qorti. Dan jekk hemm il-ħaqlu l-avukat, mur obser. Tlaqna. Ejja, inti stella, tisma ħadarġa ċebel, għandina tħilom naqra, ejja, mbik biex nidersiju, għasqa xie għasbu. ċbaħda din, sos! ċara? ċara? Għali! ċbaħda din, donna sosi! ħanqet id-dar, zgu! Imxu, imxu ħalli borru l-araw. Ittlu ġewa, jisim għu bil-din. Tomodu xtabru storbi għu barra. Lili, ħalik minn ittlu ġewa, daw ġodari ma jitflux. Imma ħani spiegali, ħani spiegali, ti spiegali xie għan, ti stel, mux ċofen il-pulizija. U għajdilom li jekka domandu, naw xħarbu l-ok nejm il-ħabsa edin għaw. Aħjan id-dabru rasna, taj, Bittol veru, ħrabtu mil-ħabs. U kiku għahni s-saħrabna mil-ħabs għan iġu għaw. Jinnna, forsi ġejtu għas-sodisfazzjon. Forsi ġejtu għarġejtu di provaw taħdu l-itfall. Jinnna bxaltu f-fokkom. Jinn niskolla ħarġu barra sos. Issa tara kif għada ġimuna fil-gazzetta. Issa mobil, dritlu ġewa, imxu ġewa, imxu ġewa, imxu ġewa. Ikla speċjali nixtieq. Nixtieq immur għand il-Jakarta Restaurant Witline. Jakarta jispeċjalizzaw f'Malaysian u Oriental Cuisine. Il-post huwa verament sabiħ u l-ikel tassew tajjeb. Ħsibt li konna ser noħorġu bil-għoli, imma l-prezzijiet huma raġonevoli ħafna. Mhux tabxejn nixtieq nerġa' mmur? Xtaqt li mort fl-okkażjoni ta' jum San Valentino, imma diġà huwa fully booked. Bir-raġun, għax kulħadd jaf li għand Jakarta toħroġ sodisfat żgur. Ippruvawh. Jakarta Witline. Miftuħin kuljum. Ant il-ħwienet ta' Country Casual sa' Nasha Road bil-Kirkara jissibu ħwejjeġ eleganti u anke casual. Ħwejjeġ tal-okkażjoni kollox ta' barra u ta' l-aqwa kwalità. Ħwejjeġ casual tal-aħħar moda u prezzijiet mill-aktar kompetittivi. Country Casual sa' Nasha Road bil-Kirkara fejn issibu wkoll ktifel għall-kri. Country Casual il-butik ideali biex tilbes dejjem l-aħjar. Hair Looks ta' St. Thomas Street Hamrun jaddattaw lek stila għal xarek. Jinnaf għax mort għandhom, meta tmur għand Hair Looks m'intix biss klienta oħra, jarawx tinħtieġ u xixraq lek. Hair Looks ta' St. Thomas Street Hamrun jagħmlu blow dries, perms, straightenings, color u treatments. Hair Looks, ippruvawhom ma jiddispjaċikomx żgur. Okkażjoni sabiħa titlob li jkollok ilbis eleganti, ikel tajjeb u atmosfera ferriħa, imma jonqosok xi ħaġa. Okkażjoni bla fjuri mixejn. Ixini l-okkażjoni tieġ ma' mudija, preċett, griżma u kwalinkwe okkażjoni oħra tkun kompluta bl-arranġamenti tal-fjuri. Aldo Ricci jagħmilek flower arrangements mill-isbaħ bħalma tistgħu taraw għal kwalinkwe okkażjoni. Juża sew fjuri friski u anke fjuri artifiċjali skont tixtiequ. Ordna l-fjuri tiegħek għand Aldo Ricci u toħroġ bi prezzijiet tajbin ħafna. Ċemplu 6-1-1-0-3-2. Għandek figura kbira jew forsi anki esaġerata? Toqgħodx tinkwieta li ma ssibx ħwejjeġ lesti għalik? Il-butik Big Girl għandha ħwejjeġ għal dawk kollha li jinħtieġu ħwejjeġ oversize u kemmu kbir is-size tiegħek. Big Girl ta' Triq San Tomas il-Bgura, issibilha ħwejjeġ casual u anki eleganti. Il-prezzijiet huma prezzijiet tajba għal kulħadd. Teħdux għalija biss, staqsu lil min ġax tara min għandha. Big Girl Boutique ta' Triq San Tomas il-Bgura. Enigma Video Productions, servizza video professjonali għal kull okkażjoni. Mel-ibqa' ftakar l-okkażjoni tiegħek xogħol professjonali li jsir kollu bil-kompjuter u b'effetti tal-ġenn.
Melek tri toħro sudisfat, ċemplinna fuq 418156 jew mobile 099870 u staqsu għal Jason. Żgur li l-video tal-okkażjoni tiegħek ser jibqa' memorabbli b'garanzija. Enigma Video Productions, il-produzzjoni b'differenza. Issimgħu minni u nikkalmaw daqsxejn! Najt kollox insalvu jien laqqas nilħaq nara l-wiċċu. Laqqas nemnek minn tix peċ luqa. Niftaħlu għajnieħu. Aħjar tiftaħlu widnieħ. Imbissa dak li mtawnek. Ma nista' nifhem xejn. Mela bħali Teresta, jien għaddim belħa s'issa. Mela stel, mhur għamel daqsxejn kafel il kulħadd, forsi nibdew nirraġunaw u nikkalmaw ftit. Imma għaliex jien jaħasra sur kappillan hawnhekk mhux qiegħda ġodari. U ejja stel mela l-ewwel darba li għamilt il-kafe. Issa si poġġi daqsxejn bil-qiegħda. Hekk. Issa, għajd li ġġar eżatt. Storja qasira kieku żur kappillan. Jiena llum kont qed nistenna li jiġu tnejn min-nies hawnhekk għandi li kont se nżommhom fid-dar tiegħi biex naqla xi ħaġa tal-flus. Anzi mhux hekk, ħanna jlek l-istorja mill-bidu. Jiena rrid tinżomm dawk l-istudenti li jiġu minn barra minn Malta biex jistudjaw. Mort inkellem mill-iskrivan u qal li l-ħaq tapplikaj tard tal-istudenti imma tħassarni u qal li xorta kien se jirranġali u jibgħat li tnejn min-nies biex naqla xi ħaġa. Illum ċempilli l-iskrivan u qalli li daw it-tnejn min-nies kellhom jaslu propju llu. Allura jiex indaqqet il-qampina tal-bib, ħsibt li kienu ġew daw it-tnejn min-nies. Mort niftaħ il-bib sur kappillan. Unsib il dak il-biċċa ta' ma nafxiex ma wiċċi. Heh, kif rajtu ma wiċċi bdejt inwerżaq kemm niflaħux, ħatqata. U tatqata liri. Allura jiena bdejt inwerżaq ukoll. Kelli għal xiex inwerżaq sur kappillan, kieku kwit kont werżaq iktar min-nies żgur. Intom x'ġejtu tagħmlu hawn? Aħna batna l-avukat. L-avukat? Batkom hawn? Għaw ġibatkom l-avukat, żewġ delikwenti bħalkom, u ma pretendix l-avukat li żinżomm lilkom hawnhekk għal 200 lira fix-xaru, biex inżomm lilkom irrid mill-inqas 500 lira fix-xar jien. Natuhomlok, natuhomlok. Stenna, stenna nara. Jien għadni ma nista' nifhem xejn. U lanqas jinsir kappillan. U l-avukat għal fejn batkom hawn. Ara, aħna peress li issa daqt nidru fil-qorti, l-avukat kien tal-idea li peress li issa aħna integrajna ruħna sewwa fis-soċjetà. Tkun idea tajba biex nuru l-kħat illi aħna issa ma tniex l-istess nies li konna qabel. Jien l-istess għadni. Irrid ngħid boċċu boċċu m'hemmx li nogħlob. U forsi ma neħlux ikla ħabs bla bżonn. Bla bżonn, bla bżonn, ma tistħix tgħidli li bla bżonn, ma nkunx kuntentek ma teħilx imqa' 20 sena ħabs. Iskot, sos, iskot, poġġi bil-qiegħda. Issa ħalli kollox f'idejn il-ġustizzja. U intom biex tintegraw ruhkom fis-soċjetà kellkom tiġu għand sosix kull waħda? Iva. U int hi sosi. Int rrid tiżomm żewġ irġiel barra minn f'darek sempliċement biex taqla l-flus? Allura, basta mhux il-daw it-tnejn. Huma minn huma xorta rġiel barranin, issa mmur rajt kollox il-salbu jien hi. Inti Lukarda, mhux aħjar tmur id-dar issa. Nini, nini, u mela le, ma nitlifx il-kumplament. Ara, jidher li hemm nuqqas ta' ftehim. Sos, inti jaqbillek issib mod ieħor kif taqla l-flus. U intom it-tnejn ġew jaqblilkom terġgħu tmorru lura għand l-avukat u tgħidulu isibilkom familja oħra li lest tażomkom ġodara imma qed ngħid sew jien sur kappillan. Ma nafx, donnok ħattow verint. Dik hekk tagħmel sur kappillan. Ara hi mela ħanik dem il-sieni u ma ngħid xejn jien. Su. Jekk inti tixtieq 500 lira, aħna li stilintuk 600 lira. Iżomna? Bisterjeta? Sos, ħallek bil-flus, ta? 600 lira, su, naħseb għandek bżonno me? Bil-qoddim? Bil-qoddim! U kif tinqata' ta' sentenza titilqu? Nitilqu! Mela nżomkom. Issa stess, imur najt kollox il-ħija, issa stess! Veru ta' wahda, lokal! U mela jinsa nitħallek ma' dik, dak ħija miġnun li tiżewwaġ il-dik, il-sosi! Stenna, stenna, laqra l-fejn tajdu miġnun il-ħut. Jina ma jidir li libda' sekk qed nagħmel xejn ħażin. Le mhux qed tagħmel xejn ħażin, qed tagħmel kollox ħażin sosi hi. Sewwa iżomm żewġ irġiel barranin ġodarek. U tinsiex li tal-galantom kien arus lilek. Soluzzjoni waħda hemm. U x'inhi? Mel issa triduni nitkellem. U ejja stellek għandek xi soluzzjoni għajdinna forsi nirranġaw. Iżewweġ lil Salvu sos. Bekk ikollok ir-raġel miegħek meta inti żomm minn dawn it-tnejn ġodarek. Biex ideja ħażina? U xejn xejn tkun qed tagħmel għadd ta' karità. Jekk dawn it-tnejn vera jisobihom minn dak li jagħmlu u jridu li s-soċjetà terġa' taċċettom lura. Fil-arranġajna, 600 lira fix-xahar, jew
Naraw kemm jiġu bil-ġurnata, jgħar tħarsuni bil-ġurnata, għanku moħi mistrieħ. Kemm jiġu sur-kappillan, jien naf xi 20 lira kuljum, għamlu ma 20 lira kuljum għad-dritt, u fittex niżewġ li nsalvu, ħalli l-ġirien u laqqaslu karda ma jkollhom xi jgħidu, okej? Le, mhux okej? Isma, jiena sa jkolli nħallikom. Sur-kappillan fejlek qotem! Nagħmlu mod li daw veru jirranġaw biex iżewġu malajr. M'għandhomx min inqas xahar biex jagħmlu preparamenti sur-kappillan. Ara, f'dan ix-xahar niġi noqgħod maħajjin. Ridt sosu. X'tagħmel? U ntobba u tara għajn waħda! Iwa insolvuha xorta, ngħid il-salvu jiġi jorqotgħu. U għalf fejn sa taqgħu daw kollu, għalf. Sur kappillan, inti jidhirlek li ħaġa tajba l-arusi jiġi jorqod antarusa qabel iż-żwieġ? Hux mhux ħaġa floka! Mela niġi noqgħod magħhom jien. X'inhu? Wara kollox di dar missieri sos ħil ara żisjaritek għax kien min għalija! Ara, xu. Accetta, accetta. Għax inkella x'għandek mal-erba tirjieħ ta' Malta. Jekk inti tirsisti naqra sos fi żmien xahar għandkom tkunu miżewġin. Ikolkom issibu qassis ieħor biex iżewġkom sos. Għax jien sa nkun imsiefer. Hija sur kappillant, qgħod iġib skużi biex teħles minni ta'. Mhux fil-Knisja tiegħi, żgur li leħ. Nikkuntentak, insibu knisi oħra, basta bl-inqas pejjes, eh? Mela rraġajna? Taraġew. Taraġew, hi, kemm irranġajtni ħelu, ġibt li d-dar isa lukanda. Ma 600 lira flus, su. Mura ra kemm tista' ton fuq flus, bajtu laħam biex tiżol dawn niskolla, sos. Tax qed ngħid stil, ma tħajjarx tiġi magħhom int ukoll. Oh, laqgħet tistedinni, niġi bil-qalb kollha, oh. L-ideja li kull ħadd jiġi jorqod hawn sos illum. Toħtok l-Aziża. Ta' Mariża, di Mariża minni. U int mort isma' minnha. Salf, tibqanix ta', tibqanix għax jekk ninfaqa' nagħmel bum illum. Idum, min idum? Int Salf, int id-dum, id-dum ma tifhem. Oħtok Lukarda riedet li kull ħadd jiġi hawnhekk għax qalet li ma tafdanix waħdi ma ġew ma sieħbu. Laqas jien ma kont nafdak ta'. Jiġifieri ma tafdanix, mela ma tafx għandek. M'għandux jaqsam sos da. Tajt ma kont sanħalli joma waħedhom miegħek. Da soħtok gwab. X'tappu? U ma tafx rittu. It-telfun il-flus li ħanuħu minn għand ġew. Braskom kien idur ta' kieku telftun il-flus għax kien ikollkom it-tuhom li jintkom. Minix nifhem ta'? Insomma, s-sekk jew hekk mhux importanti li tifhem l-affarijiet ġew kif ġew u s-sitwazzjonijiet ranġat. Good night, Joe! Good night, sir! Good night, Joe! Sleep tight! Il-bajt mhux issa fil-għodu. Isma, dawk fejn ħajorqdu? Fil-kamra ta' tfal. U tfal? Brendan qiegħed ma' nena ma ħallejniex waħedha, ma ħallejniex li nena torqod waħedha, hux, u t-tifla ħadkun ħdejja. Nejja, min nejja? Sos, jien deħla norqod ta', inti sadduma. Nejja wara niġejja ma', anki jommi ħdejja. Di nejja. X'qalli dan sos? Mur ma', ma tagħtix kasu. Billi. Se nidħol norqod jien ukoll Salf. Sejra sos? Fejn hom it-tfal? Jasra Salf, għadlek xi tliet darbiet fejn hom it-tfal. It-tifel moħti. U t-tifla diġà raqdet, x'ma torqodx, dik indurija torqod kmini. U bitgerfix li kien hawn fid-dar illum, iktar jitfarra. Xara! Fil-kamra tat-tfal hemm dawk! Dawk min? Dawk li qalgħu l-inkwiet kollu! Imħabba fihom ilha qiegħda hawnhekk u mhux komda f'dari! Skużi, tal-inkwiet plajtu inta x'ġejt tindaħal u t-tinin qed tildaw kien għattilhom biex jorqdu hemm. Iwa Kostuża, issa jien fejn se norqod? Inżel isfel. Isfel? Mela isfel hemmhekk ma mar tas-sodod? Għalhekk frixnilek fuq is-sufana x isfel m'hemmx ma mar tas-sodod. X'inhu? X'ġoqgħod! U iskot int! Ismani hi, jew fuq is-sufan, jew fil-parapet, għażel int fejn joġbok, anke stella isfel ħa torqod. Issek sewwa issa! Kulħadd kondu fis-sodda u jien fuq is-sufan! U di dan missieri, qed tara fi x'ġejna għawent! Għalfej qed tgħid il-dak, dak qas għal xejn miskin! Allura ta' fejn se jorqod? Isfel, taħt it-taraġġ, ħdejk! U int maċċej rieqed! Sikek jien, sikek iva biex ma ħajmux il-oħrajn! Qed tarux raġel se jkolli dak raġel! Joqgħod lokal kollox, isu xbara! Aw żomm ha! Qatt tisaqajk għax toħroġ ifewġa! Nsernaġ x'ieħor! Stella bir-rieħa! Salf, ħammur jiena issa ħita! Sejra sos!
اسمع استنى نقرا ينفع هنرقد مانا ما سمعتنيش نندلالي لوحتك انت ترقد تحت التراج عندك الفريش تشبيش وتشبيش الصاصوص هسه صايرين نرقدوا ماما لسا هنقرا باتشنسيا هي الصد ده مش مولال كده من الناس لسا هنقضوا نجروا لسا قلي برندا هي تفو كان ينقص معنا من الله علي مهمان يانا باتيوني ماما كان يعمل بيك يا بنتي ما جرى صوص سمعت خوص يما سمعت شي مزقول كيف تبسي ما وقت الخور الهيل وقت يا مصوص سمعني اللي مشي بمشا ولا ما علي ما نبزاش ورايت ايكا سمعتوا ما هي السانكا هي سمعتوا صوص تارا وفي الكاميرا اياك الخوص شو هذا دي تحل فوقنا صوص تعمل شبانك تعمل شبانك عشان اي مدة كلها لسه السنة عبر صوص لسه يك نرجع لزيما انا ايات السالفي هنا اطميق ما شنت نبزة تارا لا ما أجل أسأل لي ليه؟ خبص نديك تطفال ملا سأل رجونا من له ما أخا هدا بزيد داو؟ بزيد أنا بلو مصرفت تسليم صح هاي نراك الليلة شاو صوت أو قال بزيد هيا وقضا تيت بالسفارين اشتحرق صباك هلدي بونجو لوكارت بونجو بلا تيت هيا هلا يزدك شلي هلا جيت Sejra, jenu kol, tafax maġla. Fej sejra du għodu? Tira, tira, għandi ġurra ta' siħa barra. L-lum se tħallini wahdi ma dawk it-nejsi ta' fdani. Jħan uqqat kull minuta mija xkull wahda. Ummi molla ħares kull minuta. Bella tele, bella tili. Mux, maċla sejra. Nolla ma kienx dejna t-tifla. Għax kienet korri bil-waqqa li waqqajna jenu għommi fuq dik is-sodda. Partik ħidari għana jilek taħu dejja. Għuna paċenzja mida l-jumej. Su għahna għanġu ġiftit. Għarġin. Mena. Għadu l-ġin, għadu għmini, għudu naħar kafe. Li għana xaħdi sim. U n-numor n-kamru l-avukat, n-għadu l-lissa t-il-jajna. Mena, jittina naħra ċavetta kjaġ bok? ċavetta ta' xiex. Ċavetta, għetta għmux n-bitta barra? X-namel dikom ċavetta? Għetta jisti pretendija kħidġu għuntu ma tkunxaw x-namel, għodin s-senewek, għara l-bib. Għara z-zar ma għuni x-iddar sa' kem tiġi. Sos. Jina ħamun naqra l-treverti għajħi ta' naqra iktar tard.
Thank you, sir. Ara ma tiġilqulix id-dejanna n-nas għan taslu l-iskola, smajt? Ma, għammur jena, inti tgur ma tiġtiġi miħaj. Ej, sejra. Sejra, birkir kara, xal ormi, mur nibbuk jela pari ta' tiġ. Le, mur gerfex wahdek. Ej, grazzi. Isma, inti għax ma ħaxil t-salvu miħa. Ej, għalli tiġi t-gerfex ikbar. Issa ninti għaw id-dar. Għammur għax titlaqli tal-linja, obdu għorraj, ċaw. Ġeji wara ja fil-kċina? Morru fuq, Brenda, ejja, Brenda, morru naħħu dik l-uniformi għax intaqdu waqt tiġi għalik it-tija nena. Ħammur nibda naqli jien. Żos, għawma fil-kċina? Fejn mor? Kemm don, ġeġej darb'oħra huma sittek x'għadek wasalt. Ħallini mata, ħallini għax kelli ġurnata ġurnatuni llum, ngħid kemm kelli qadi u ma ngħidx minn kollox issa li mal-istejġ irid jagħmlu salvu. Tridu ngħinek. Ara ma issa m'hemmx tagħmel. Tox niġru wara jekk istundini, poġġi bil-qiegħda sa minn għaw ftit joħol murara tfal jekk neżawx uniformi. Hello! Ajdli, eħej jini! Ija ma t-nix kem kontantkom. Niġi għada. Issa? Jorrajt, ma l-issa niġi. Ok, ġeja. Għallini ma tal-ritratti, għad niġi għamin għandhom, et tajt il-signorina li suppost firmajt ċi karta tajtom deposit. Unzit titlobom li. Il-valura ma t-issa zburada. Ekka t-tila, jimma smajtnix, imma għalet ikka bada li mallim jirrabja maħħa, għahjar il-mur. Nemx tam, il-mur, issa t-fali n-fjom jiklu di. Eħ, għandak il-bajt issa xol bejke minn ġol freezer u għalli l-om naqra. Sen prova mandum. Iġ dum, xie t-ista, għax sarid l-am kmini. U li jemi nissendum, ma, prenda, prendi! Thank you.
Jo, grazzi, grazzi, salvajti ħajti, grazzi. Aw, xilli faqet jiġri. Xil namel intaw. Jien xej, xej ma qed namel jien, alla ħares ma kienux dawn it-tnejn min-nies għal jallu. Grazzi, Jo, nerġa' lajlek, grazzi. Grazzi, Jo. Taġġi biex. Kif ma ġġi biex? Jo, u Erik, salvawli ħajti llum, salvajtuli ħajti minnkom. U ma nizzewiċ lilek, Jo, ma nizzewiċ lilek ta' falix, ta' falix. Ta' smajnetek, xeja l-beċċum. Iskuzi, kux ma jridniċ, għax l-inviti l-istisa, u għasħaq laħlio, u dok l-inviti kolla. Għax namel, Jo, flok nizzewiċek, nom dak investment, bitku l-investment. U inti għarri kussan għallik barra ta' inti lilek nistidlek biex it-tellani inti l-Knisja trit. Jien? Eh. Nistidlek għallaw deb fuq. Deb? Nċeta. It-tombla tal-Orfeum, it-tombla mfittxija minn dawk li jħobbu jilagħbu u jerbħu premjijiet sbieħ. Fl-Orfeum l-gżira ssir tombla kull nhar ta' ħadd mis-satejn ta' war nofsinhar il-qudiem. Mill-inqas ikun hemm ħames lobiet bil-premju ta' 100 lira l-waħda. Tombla wkoll kull nhar ta' tlieta u nhar ta' ġimgħa mis-sitta u nofs ta' filgħaxija l-qudiem. Is-Super Snowball jitlaq għal mijiet ta' liri, trasport f'rovdut mill-irħula kollha ta' Malta. Ilab it-tombla u irbaħ rigali kbar ta' flus fl-Orfeum l-gżira. Għal aktar informazzjoni ċemplu 33-01-68. Mini Garage ta' Spiteri Fremont Street Ormi joffri servizz ta' trasport għal kwalinkwe bżonn li jista' jkollok. Servizz ta' minibuses għal xi attività, jekk għandek bżonn tikri xi karozza jew jekk qed tfittex biex tikri l-karozzi għat-tieġ tiegħek. L-ewwel m'għandek tmur għand Mini Garage, prezzijiet tajbin. Ċempel 44-39-52. Mortiġu ħriġ sodisfatt tament li kien u servizz tal-King Confectionery. King Confectionery għal kull xorta ta' catering. King Confectionery speċjalizzaw buffet u carvery. King Confectionery Zebbuċ Rabat u Ormi. Għal parir jew booking ċemplu 460523. King Confectionery l-lum li sem rinomat għal kull okkażjoni. Okkażjoni sabiħa titlob li jkollok ilbis eleganti, ikel tajjeb u atmosfera ferriħa, imma jonqosok xi ħaġa. Okkażjoni bla fjuri mixejn. Ixin il-okkażjoni tieġ ma' mudija, preċett, griżma u kwalinkwe okkażjoni oħra tkun kompluta bl-arranġamenti tal-fjuri. Aldo Riċija millek flower arrangements mill-isbaħ bħalma tistgħu taraw għal kwalinkwe okkażjoni. Juża sew fjuri friski u anke fjuri artifiċjali skont tixtiequ. Ordna l-fjuri tiegħek għand Aldo Riċi u toħroġ bi prezzijiet tajbin ħafna. Ċemplu 61-10-32. Jekk trid libsa sabiħa u tal-aħħar moda għat-tieġ tiegħek, jew libsa tal-preċetti u tal-griżma, lussuża u moderna u ma tixtieqx tonfoq ħafna flus, mur għand it-Top to Toes ta' Triq Zarendalli Birżebbuġa quddiem il-posta. Għand Top to Toes tista' tixtri jew tikri l-libsa tiegħek u tinqeda mill-aċċessorji kollha. Top to Toes Birżebbuġa quddiem il-posta. Ċemplu 68-26-95 tkunu sodisfatti żgur. Wieħed mir-ristoranti favoriti tiegħi huwa il-Costa del Sol l-Adira. Inħobb immur hemm għax naf li nikol ikel ġenwin bi prezzijiet tajba. Ix-xenarju li tara minn dan ir-ristorant tistħajlek qiegħed barra minn Malta. Ristorant li verament fih issib minn kollox. Atmosfera sabiħa, bar attrezzat kollox u menu varjat li jinkludi għażla varjata tal-aħmijiet, ħut u anke pizzet. Iva anke pizza għand Costa del Sol. Tista' torganizza xi parti ta' xi okkażjoni f'dan l-istabbiliment tant sabiħ, ippruvaw ħdarba u b'garanzija jiġri kompħali tibqgħu tmorru. Costa del Sol, l-Adira. Nista' nkun naf għal fejn qed newwa ma. Ħaġa ovvja. Ovvja xiex. Xilirik binti, bil-forz irid innewwa. Imma meta tajset maħi ma' mill-ċek ma newwaħx. Żgur meta tarras tlaqas resqet lem. Dik kien istorja oħra llum sejra tiżewweġ. Sib skuża tarusija biex ħadtinix rigal. Issaq taħħa maħx ħadġi bajnejk daqsiex. U ħallina ħanik bi, xinu tiġ bla biki? Ma, mux aħjar taqbad tilbes. Nilbes xinu kun il-qisir il-ħin. Xieġifiri fl-ħar minuta sejra tilbes. U mela bħalek l-ewwel waħda, murara billi lek saħtej qabela u lesta. Għandek żball ma, insuppost diġà lbis u lesta. Mhux vera sos, għajdi lejha tmur tilbes. Tagħmel li trid, xin isir il-ħin, jien nitlaq bikom u mingħajrkom. Marrom it-tfal, imbillim libsinu l-esti, jiti meku fuq it-tapit, edi, xib, burtom bil-jom ma' mżejra t-zewweċ. Ma jħassa dawk tfal ma jafux imma inti. Xinu għedim mal-art it-tfal? Prenda!
Brenda! Għalax qed nafżak, jekk tagħmel xi buzullot tal-lum, ara ma tiġix xi waħda minnkom u tgħidli ma fin sos! Jekk tagħmel xi buzullot tal-lum, lili tqisniex omok! Min ġi issa? Oqgħod tgħid li għadu l-ħin int ukoll! Int sejra tiftaħ jew se toqgħod parla! Isma' se jrid tiftħu jomli! Smajta torda il-ma jesa tagħha! Mur iftaħ issa ma! Mur iftaħ it-tnejn, għax jinsejra nilbes. Ejva, sibta l-iskuża. Sos, ġi tal-video. Għajdi nistenna. Mela, da mhix lesta. Heh, naħseb li lewx. Ma m'hemmx jiex naħlu, bil-kemm wasal nixxar minħabba traffiku. Sos, għallek tal-video iddux. Nen, għajdi tal-video biex ma jindaħalx. Skużat, għaddi għax naqra eċitati tkellmek jekk. Tagħmel ejn, lill-laħqu li ma laħqux ma laħqux. Iva, poġġu bil-qiegħda tridu, poġġu naqra bil-qiegħda issa. Nena. Grazzi għalissa. Ejja milli naqra żewa fajn hija trid. Ħajxedhom ma dak jgħiduli. Skużani naqra ta'. Ejja ma, forsi lesku nagħtuha biċ-ċiġġidi tal-lu. Jisom, ġifem li jeddim. Għara ma ta' nżirkom xie kajma għoddimu, jidru mħawdin maħda u sejmu. Mux darando. Kif nidaruħ? Narak u nitħasrek. Possibil ma stajx issib oħra bħala martek? Mardek? Min mardek? Int marratnex ma tifhimniex waħda? Widnek qed imorru mill-ħażin għall-għar! Id-dar u saħallek mid-dar ta'? Taf sa nagħmlu, sa ninżaw ma niġi xejn it-tieġ għax qalbi qed teħbil li sa tiġi xi waħda! U fejn hemm sosi kollox possibbli. Isma' ħtox tinkwieta ta'. Isma' minni ċemplila. Għajdina li ġab dielek. X'nagħmel? Min tista' tkun l-ewwel wieħed li ħassar sjum it-tieġ ta'? Ta' affar jiġraw u għad iridu jiġru. Jidru? X'jidru xejn min nara jien? Waqta kemm sa tieħu paċenzja bik sosi b'widnejk bħal ma nieħu jien, taf kemm sa tiġġieldu? Oħt, aħjar tarint ix-lesta, ħalli nfittxu morru, għax marriċ li nasal tard. Ili ma tmux titlef xi ħaġa tkun waqt id-dinja. B'tal-linja, hux b'tal-linja, issa tiġi l-karozza lina. Kollu torta l-kappillan nagħti jien. Tortijaw! Il-kappillan qed! Jekk iż-żwieġ tiegħek ma sosi ma jirnexxiex, it-tortijaw ikun il-kappillan ħabib tiegħek u messu fetaħlek għajnejk. Idejk, f'idejja jkun iċ-ċurkiet toħt. Mela, meta nkun qed inkellmek jien ma tismax int. Min qed jgħid? Sos, tal-karozzi waslu. Stella, milli pjaċir, meta kull qed nieħu r-ritratti tiġi tkellimni. Mela, bissam dir-ritratti tiegħek. Le, mhux għalhekk, imma kull qed nagħmel id-bissima biex niġi sew fir-ritratti. U nħabba fik ikolli neħħiha d-bissima biex inkellmek. U ma rridx niġi ħażin dawn ir-ritratti għal din okkażjoni ta' darba. Jew darbtejn fil-każ tiegħek. Importat ħalli narkom. Għandek raġun, skużana, għajdi, kif se noqogħdu issa? Sinjura, jiportu toqgħod wara. Warajja ma. Sos, smajtni xatleku illi waslu tal-karozzi. Iva, smajtek, Stel, issa ħallina ħankomplu. Tibdew mixin bil-mod. Stenna naqra, Stel, stenna qabel ma titlaq, skużani minuta. Isma naqra law. Iva, ejja, sos, għax. Iva, x'ġara, sos. Iva, naqra ma. Għax un bat wara, ikun tulek,
ċera! Għandek ħajta! Signore, s-sabarħin! Il-mister inti jidirlek jgħandin ħalli għati ġibil ħajta, knisa ħalli kol ħatħota ħarresta, jgħu taqrek, stel, ħalla taqqire! Eh! Tajta xamilt? Inkoplu, signora! ċera, Alex, so! Xamilt! Ma nistax inti ritrattek ħakol biex jien dal-pass? Issa kien inti nieħu ritratta mill-milja ma qadis inti ma qodti faqluha! Sa tiġi ħelwa! Ara salfu x'qatta sa jieħor la jarak! Kien għalikom ħalla tratuni biex minu! U x'hekk minn għalikom ħalla tratuni biex minu! Uwejja sos! Jarralkom hekk minn għalikom ħalla tratuni biex min! Anzi mhux hekk nagħmlu marru għajtu x'alfu li t-tieġ fuq post! X'jiġifieri? U mela l-kemm daħba tu tajtilli post post sos! Jiena hekk bistinna kif inhi minix ħaniżewweġ żgur! Sendumo. Kemm hemm bżonn. Iva ġib ħanara lek naqra jien. Oh. Oh, hej ħalili, ħiel, ħalili, hi ħalili, tam li kien ikbar ħalili. Imma jien biex ngħinek sos. Jekk tittejn u sib id-dentist u għadu jiġi wa ħalili. Inkella ftit kenxin. U issa fejn qed ninsibu lek id-dentist hekk ċumbum. Mela mara nistgħu ninżgħu. Stenna naqra taġġiel x'ħanara x nistgħu nirranġaw. Ma kienx ħajta li ratlek stel. Huaj ma taħħa ta' res ħanara x nistgħu nagħmlu. Doktor Killer, hej. Ir-raġel tal-mami ma jismax ta'. Vero? Imnalla x'kieku ma kienx jissaportija. Il-mami tiegħi? Daqs kemm teqret. Ammur ngħidu la xi. Le, qata' qata'. Insolvuha sos. Ah. Allum biss, eh? Aha. Sakemm jgħaddi kollox b'wiċċ il-ġid. Ah. Inwaħluha b'chewing gum. Ah. Imbagħad għadha mur għal tid-dentist. U jagħmilek dak li għandek bżonn. B'chewing gum. U fatri tfilju. Oh, kulta waqgħod insolvuha taħt iżżur nexxi. Għandek xi idea aħjar? Brenda! Brenda! Isma ħi mur naqqa sal-ċina mur ġiblu ħada minn dawk il-chewing gum li għam fil-kaxxun. Tabx għalli mami tal-video. Ma xalli la, da xalli ksabiħa ta. Mur ġibli ta' chewing gum jisa ma laj ħaffer. Ok, mami. Brava ħi. Fiċa fiċ. Sos! Sosi, tal-karotza għalli biex najdek li jadda tart. Signora, fadlina ħafna ftar xiex dusa. Isma li nien, inti stajt taqtilom laqqa fil-emerġenzi ju, jodu naqqa patenzja tal-karotza jistennew ftit affarijiet. Mela jista' jkun il-mistednin joqgħod jistennew sos, laqqas li kont il-prinċipessa? Il-mittin jgħidlek li dan ħin il-diskors teres, issa rdu naraw kif se nirranġaw l-affarijiet aħna. Mela tkun moħħadux is-sinna? Mela għax sos iraq. Inwaq tagħha teres mhux issa. Issa l-istejjer ngħidulhom għadha ma wara ftit hekk ixi. Brenda tista' nitwi dawn! Ha, ħaġa ħi mela, ħaġ, se nagħmlu. Omo da sos. Le, fejri, ċu mi kampani klon, ċu suħilli maħsnini. Allora, tif nomondi le kienu, bat namil raġuħal, eh? Ja, mela, le, sara. Ċu ta' modi li jinċa biħa? Ija, hejli, le, kusta li tħazze, kut, kif la fija, ja, moda. Ija, Brenda, ħafna fuddum. Ħalli kun ħafna fuddum, ux bakka kħi zamoru l-istar, bil-mot, hi, bil-mot. Issa ġajna koppi. Le, ta' fi. Ija, ħara biħa. Ha. Su, tal-karozzi ta' qegħdin igeri fuq l-imbarazzo, imsaka. Su, bħalissa suppost diġeli l-knisja aħna. Għax l-emerġenzi x'inhi nagħmel, ejja. Jekk nitilgħu issa diġeli nofsija tard, aħna bak iddum aktar. Sos, il-mistednin ma tistax tħallihom jistennew tul ta' ħin. Ara sinjura ħin fadalli xi xogħol ieħor xi ġbed ukoll ta'. Ukoll! Ha, xell! Mela jien naf kull waħda. Il-telefon, ħammar u wieġbu jien. Xaħat mil-knisja tajli qalbi ħajra x'ġara. Dak jaħsbu li nqala lek xi ħaġa, sos. Mhux veru nqala ma waħħalnija. Sos! Ċempillek salvu! Dajmu ġej nkellmu issa jgħu ma nistax niġi nkellmu daw qatt niġi l-knisja, jaħseb nirġa' bdieli da. Ara ħanajdlek x'nagħmlu għax il-ħin hija tkun tlina. Inti min jista' jitlaq jitlaq suk sewwa u li trattuhom mill-inqas u xi ħaġa b'tifkira u mmorru. Issa rridu naraw x'nagħmlu l-ħin rikibna. L-aħjar soluzzjoni li inti u ammok tmorru taraw flima karozza se tinkbu. Morru ċaqla għara b'dik il-libsa. U missan billi morru aħna, it-tieġ mingħajra missa jsir. Ujja mak, idea tajba li qal Erik, għax xejn xejn mistinnin kif jarawkom taslu jieħdu naqra tar-ruħ. Issa jiena nieħu ftit ritratti u jara x'sejha milli tal-video, niġbed il-bib warajja, nitla' fil-karozza u issibuni hemm. Imma l-minu li l-mistednin tikkalmawhom naqra ma jmux jiġilquli, anke inti stel biss se tmur magħhom. Morru, inti bqgħu. Naraw kik tar-tar, sos.
Tiċi, zon, zon, tista zon! Papilom, papilom! Iva, papilom, nara, hej! Dami fejn għaddina, minna leħ biex nqassu għax iċranna issa. Etnajtin, etnajta unek fej edin. Tajd laqalbi għaxxaqni għagġina naddu minnaw. Iva, so, għoxti bħala l-lipsa. Papilom! Iva, ġi, ma ħallini mill-lipsa bħalissa, Erik jaħassra, jimma għadif dawk il-mistinni li ħallini fuq it-suntin jistennewna. Minn jafsal futija jaħassu xaqatta xaru għaddi ma wasalx. Nasab li għaw xaqatta, il-saħja għaxja għabadna fil-traffiku. Ha, so! So, so! So,
Nuż, u fejn ja, Erik, hej! Fejn sejra, su! Se nġri għax nasal qabel! Ta' tiġri, għamel għek tiġri! Knisja! Su! Su! Ma bħajċi d-darji. Ettara salf, ettara xamlit inna. Dik zgur ġala xaħġa. Waqqat inna uċna laħ, dak li naf zgur. Tarti, fatar toħtu ma mux ħafna tlet kwarti kollox. Torti għaj, għax misni ma ġejġ pal ma mirt flerusija. Bħalissa semmi li xqdusija, bħalissa għalini kwiet. Ettiġi u d-dimajni bħalissa taf xnamli la nirwila għon bħalissa erdu. Maħnu, tela li jdemmi kollu għal-grizmeja. Dik ħat ma jnaħħili minn rasi li maġra la xejn. Oċtin kwita, ftit iħor tiġi, issa tara sebi, daqtkun għaw, stenni għaftit. Jekk pa tiġiġ, tam l-inna grandismu pjaċiġ. Ma nafx intom tajdu li ta' ma nafx intom tajdu li. Muxi s-soltu. Għallini għaddar weħida. Ħakk, ħakk, iktar minn hekk. Sejjek lukart mela daqs it-tifferżali. U tindaħlux intom, tindaħlux. Isma' jekk trid tajjat mija wa jgħid mija id-dar u toqgħod tindaħħaq nisbik hawnhekk. Daħħaqtu nisbikhom intom. Missek ma ġejġ. Veru qristi għamilt ma ġejġ. Sosi, sosi fejn mort li. Raħ kammu baħnan jibki għalija inti mistek sibt mara d-durbik. Musta tifni blinkwiet. Insit, insit kif jista' jkun. Dajhom speċjali, oh. Għalix kull waħda waqqat inna wix tarat mar nis tarraħal kollu imma rompi ħed jisarma u kollu xtiġa Kollu stennejtni! U stennejk għax baħna l-imma l-mistidni kważi kolla telqu? L-mistidni x'nambihom, ir-rigali ġa ta' għomli? Mista' t-nisja għalek, sos! Allura, għajdu l-u jiftaħ! Jisbaħ! Ux la jisbaħ, la jisbaħ! Issa! Ux ġenna għandu biex jizzawet salvu! Nista' nkun nafġa għalek, sos! Għalix ġej kart! Mux issa ma, mux issa najdil komada, issa nizzewġu! Issa mx! Jekk inti beħsibek tizzewġ, issa ejja nħafu għax il-kappillan se l-ħajjiet il-ilna! Marru għajtulu, ma nistennew sada salfta, għax sada fjaġi jibdili! Ma nimxi! Imxi! Ma narakom sejrin bil-gowin wej, laqqas nemmen li tkunu zzewġtu!
امشي صح كان قال لهم سكن يجوا باش يمروا الجوينج اواي ما الدنيا كان على شها جهرتان عشي الساين عجبايب ونطلع لهم لا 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 تقعدوا تعملوا بانيك شي مخين علاش كله شي وخر سوا عندي امشي لا لا الصوصي على مرتك وتخبها في الطيب وفي الهزين في الصحة وفي المرت في النكت وفي الفرح سما الموت تفرتكم اه عيد لو ايفا سالف كم تايت ايفا سالف ايفا وانت صوصي ايفا سوكا بلان استنى لا را صوصي يمبش نهيل سوي على شها جهراو تريد تيخل السالفو بحال زوجك وتخبوا في الطيب وفي الحزين في الصحة وفي المرت في النكت وفي الفرح سما الموت تفرتكم إيفا الريت اتشريكت سوس سوبوست اتشريكت عن سالف ودين سالف عندك اتشريكت الفريفة تخبى الفيوري نخسب ادنا وسوس سالف اتشريكت عطلك ادنا عندك لا يما عندك اتشريكت بس فيرو سيخوصنا حزين فاسورك في اللاد مين؟ شجرة لو مسا؟ ادلي في تشريكت ملا فيرو ما فضلش على ازيات ايوا صال فيتشو نقرا فرصة ادم في شبوت لا هي ما عندي شي انا ما تمام ليش ايش سنعملو؟ ما نافش ينلاف سوس عندكم شي بروبليما من تشريكت؟ لا انت صالفو موميش جو ادو ما جيش ما نافش فيه بقى او يما عندي تشريكت لا لا تكونفوندي شي التيني منوتا سور كابلان ايو مياي تقو تاو سور كابلان تا تتلاقش ارا ما تتلاق لنش تا اللي في دي يا صوص اللو مري تسير التج باي هكور باي كروك امشي هنا روسي النجيين تاو ما تكلاش بوختك انت او زوجي جوم سور كابلان بلان اللي تالبورتيري او لا ما فيخش كانتونيري على كموتونت إيسا خلينا هرسو دي تشيريمونيا بوتش الجيت بلسون تالمسير وتالبن وتالسفيرتو السانتو أمين I'm the top, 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 top,
Siqaf, Salf. Stella, għaw, stelx minnek. Inna ma narawk mit-tiċla u naħseb qasrajnik darba. Sekki niblu ġifta ta' kuljum. Sapun? Da' sapun għalix? Forta baqada, ma jismaxu, ma millux tajjef iż-żwieġ. Ġeħsib, lax iż-żewġ se jiġi jisma? X'nisma' sos? Tisma' xej Salf, oqgħod naqra kwiet intijem. Fej se jrid sos? Siri santa ritratti għax ċemplinna u qalilna li lesti ħa mmorru għalihom. About time diġà l-kokwasi tliet xhur miż-żewġin, ara jiena kont sejra nqara sal-bilt, nista' nirkep magħkom. Isma', intom ġejjin għax ħalli tilfuha ta' tal-linja. L-aħħa tirkep magħna jekk għandek iż-żarħu paċenzja ħalsilna naqra ma noqgħodx insarraf żewġ liri. Kwistajtek, ej. Ejja sal. Dirran distel. Intu korsos, mela sewa xsibt. Xie xsibt? Li kell ħtija ta' kollox, jiena minn dakinhar ta' t-tiċtijak għadni maqnix sal-lum jasra sos, u issa intu koll. Zgur miza tuħal fit-tiċtijak kelli jekel bħal dak kulħadd faħru. Safru, min saffarlu sos? Salf, ħajar tajdu jieqaf Salf. X'inhu? Ħajar tajdu jieqaf. Il-min? Mur waqfu Salf. Ix-xufier Salf, fejn sa' jgħattu, għaġġebel, ejja ħajjieqaf. Ejja! Iva, tit najdi l-om jammu l-axnaqa kafe? Le, jibitlaqni qasħaq min jara laqet iż-żomni. Jimma naxfett l-lek, inti maħad lejti s-tħolmi għad il-tabi. Mux titħolmi għaj, titħolmi għaj. Emma jimmu x-żewġa għissa. Billi żewġi xorta għadni mistiċ naqra minneku. Mux jittistri, isma, x-għalli? U jinnaf x-għalli sal, daqs kem għalli xorti għan għotni ftakar x-għalli u ma għalli. Iva, l-qas xaħad xaħġa mqar wahda ma tiftakar. Xaffarijiet daw. Ej, għalli biex nagħmlu l-exercises. Int u jien, għax hekk jagħmlu l-kopji tal-lum. Bastu, min, jien jew jien. Qed tara fejn ma rridekx titħol miha jsalf, imxi ħankomplu nimxi. Imxi. Sos, jiena niġi miha. U jiena rid niġi miha wkoll. Inti tiġi bil-forza x'int ir-raġel. Meta sa morru sos? Ara l-oħra mhux issa stess. Stress veru. Ma m'hemmx tagħmelu. Mela ħammur imbiddel. Le ma m'hemmx ħin. Ħsib jien, jekk se toqgħod tagħmel li jekk aħbatu tiġi xejn mill-ewwel. Sos! Stelli fejn inti x m'għandix ħin għalik. Hija x'ġara sos. Sibdi ħin ħażina x'urġin. Iva Stella sa morru nagħmlu l-eżerzizzi. Oqgħod għajdilha. U mhux il-Stella l-ħis. Jien daqshekk billi qalt li x'ġara sos. Imma forsi ma rridx ngħid lkulħadd li sejr għand il-mumentu ta' użint kulħadd jaf iqisek ir-radju int. Sos, minn għalija li sar ilik. Meri tsejjer ukoll, sar. Għalt il-mara? Mela la tsejjer id-diġi jien, sos. Alla ħallek tajt xejn u bimxu warajja. No!
irritabil, sabdek il-pressjoni jew il-kolesterol. Kolesterol ma sablix, ma sablit illa. Illa, illu allora tilla u ġejta bezzal fiskollu sos. Ma ħniex bindi. Tu kol salta, ma zek illa ġej ġibna, int ma ħniex daqsa. ċabsa.